F'attività politika f'Villa Randall fir-Rabat Għawdex il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ippreżenta 56 kandidat li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Għawdex f'isem il-Partit Nazzjonalista. Il-kap nazzjonalista qal li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista se jkunu hemm biex jagħtu lir-residenti lokalità aħjar u esperjenza aħjar fil-lokalità tagħhom. Qal li l-Partit Nazzjonalista mhux biss wellet il-kunsilli lokali imma jemmen fihom u jarhom bħala is-soluzzjoni fil-lokalità għall-aħjar bżonnijiet taċ-ċittadin. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan partikolari għal kull lokalità f'Għawdex u se jkun qed jara li l-kunsilliera jaħdmu biex jakkwistaw il-maġġoranza u fejn ma jkunx hemm maġġoranza se jaraw li jkunu ta' aktar effett biex jagħmlu l-ġid. Dr. Grech spjega li l-Kunsilliera Nazzjonalista se jiżguraw li mhux biss jifhmu l-ħtiġijiet imma wkoll x'inhuma l-opportunitajiet fl-aħjar interess tal-lokalità. F'dan il-kuntest qal li se jaraw li jsiru studji biex jiżguraw investiment infrastrutturali meħtieġ għall-lokalità tagħhom għas-snin illi ġejjin. Żied li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista se jaraw li ssir pressjoni fuq il-Gvern biex jiżguraw li ma jkunx hemm toroq magħluqa mingħajr koordinazzjoni fil-lokalità b'inkonvenjent għar-residenti kif qal qed jiġri bħalissa. Semma li se jiggarantixxu li jagħmlu minn kollox biex jiżguraw ukoll li jkun hemm l-indafa fil-lokalità tagħhom. Jindirizzaw il-problema tal-iskart li jinġabar l-iskart inkluż b'ġabriet addizzjonali avolja il-Gvern qed jipprova jwaqqafhom milli jagħmlu dan. Dr. Grech qal li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista qegħdin hemm u se jkunu hemm għar-residenti l-ewwel u qabel kollox u għall-lokalità tagħhom biex jgħixu kif jixrilhom. Il-kap nazzjonalista qal li kull lokalità f'Għawdex għandha il-karatteristiċi speċjali u l-bżonnijiet tagħha. Qal li Għawdex mhux presepju li ma jistax jimxi l quddiem u f'dan l-isfond stqar li Għawdex l-ewwel qabel kollox huwa l-Lawċin li għandhom id-dritt li jkollhom kwalità ta' ħajja li tixraq ilhom.